U issawaz għanna għall-insulazzjoni tal-bejt. Il-bejt huwa l-iktar importanti li jkun insulat tajjeb. Għaliex? Għax fis-sajf jaqla ħafna ħafna sħana u bħalma tafu is-sħana tgħaddi minn ġol bejt u tibda saħħanlek id-dar. Allura anke biex kessa id-dar tiegħek issir naqra biċċa xogħol jibsa. U fix-xitwa, peress illi is-sħana bħalma nafu titla' l fuq mill-arja sħuna dejjem titla' l fuq. Mela inti tkun qed issaħħanek ma' l-arja titlalek il fuq u toħroġlok minn ġol bejt. Għalhekk importanti li jkun insulat tajjeb. Issa f'bini ġdid l-insulazzjoni titqiegħed bejn dak li jgħidulu l-kontrabejt u l-iskrit finali tal-konkrit. F'bini ġdid, issa meta niġu għall-bini ma li diġà jeżisti, hemm xi ħaġa li tista' tagħmel biex forsi tinsula l-bejt tiegħek. Vero, di xtaqt nistaqsilek, jekk xi ħadd għandu bejt li ilu mibni, bejt eżistenti, jista' juża xi wieħed minn dawn il-materjali biex jagħmel insulazzjoni? Iva, f'dak il-każ nistgħu nagħmlu dak li nsejħulu inverted roof, fejn l-insulation, l-insulazzjoni tkun il fuq, tkun fuq il-kontrabejt, għax il-kontrabejt ġa qiegħed hemm. F'dak il-każ ovvjament l-insulation, eżempju nista' nagħmlu l-XPS, jgħidu nabbuh għax inkella jtih. Allura nagħmlu dak li ngħidulu ballast. F'dak il-każ hawnhekk anke maduma li hija tiġi folja lesta u tagħmilha waħda fejn l-oħra. Jew inkella tista' tagħmel il-folja tal-XPS u mbagħad jabbuha biċ-ċak jew madum li ħalluh lus. Ovvjament il-waterproofing jrid isir qabel ħalli l-ilma li għaddi bejn l-insulation u bejn iċ-ċak jew bejn il-madum ikollu fejn jitlaq. U tista' tagħmlu minn ġewwa l-insulation? Iva, f'dak il-każ tista' terġa' tuża l-insulation minerali kif semmejna l-ewwel, fejn da letteralment jeħel minn ġewwa ma saqaf minn taħt. Dak huwa probabbilment l-aħjar soluzzjoni sakemm wieħed ma jkollux soffitt, għax jekk ikollu soffitt jista' jagħmel insulation fuq is-soffitt u jagħti kollox fil-verità. Wieħed ukoll jista' jekk irid juża kisi materjal apposta biex jikse minn ġewwa l-proprjetà tiegħu jew l-residenza tiegħu. U jagħmel insulation xorta waħda. Dan huwa insulation materjal b'insulation apposta li wieħed jista' japplika mal-ħajt, mal-ġebel, mal-bricks, u mbagħad jiffinixjah kif irid minn ġewwa, ġifieri bil-żebba, bil-finish li jrid fuqu. Hawnhekk qed naraw il-layers differenti tiegħu.